ta' Stellina's Lifestyle Changes dawn l-aħħar xhur għen il-mijiet ta' Maltin u Mawċin jieħdu l-ewwel pass biex ibiddlu l-istil ta' ħajjithom għall-aħjar. Jekk kien tixtieq kuntatt, tista' tagħmel int ukoll biex tieħu dan l-ewwel pass. Ifa' Stellina. U verament ibqgħu segwuna eżist telespettaturi għaliex verament se nurukom kif tistgħu tibdlu l-ħajja tagħkom għall-aħjar permezz ta' Stellina Galia mit-tim ta' Stellina's Lifestyle Changes Dolton drajnieh issa ormai. Kif ukoll il-Tanja Said li ġiet hawnhekk biex taqsam l-aħbar sabiħa u l-esperjenza li għaddit minnha. Ħafakar naqra. Daw il-ġimgħat kienu verament ġimgħat sbieħ u hawnhekk nirringrazzja bħal dejjem it-telespettaturi tagħna għax verament isegwuna ta' qed ngħidlek jiġifieri lilek isegwuk dejjem. Imma r-rekord tagħna jħobbuha wkoll. Ħafna naqra min ġie fuq il-programm s'issa. Bdejna b'Ember. Ember li kellha verament suċċess kbir. Minux rajt ritratti tagħha oħra fuq il-Facebook komplett bidlet. Infatt, fatt jekk għandna ritratti tagħhom intellgħhom jekk li ma jimpurtax nibgħu għaddejjin. Mela kellna lill-Ember. Warajha kellna lil-Julie Pomorski li fil-fatt ara Ember hawnhekk jidaw iktar ma għaddi żmien, iktar qegħdin jittonjaw, qegħdin iħossuhom tajjeb u anke mill-rimarki li jitbu fuq il-Facebook u kifhuma jitkellmu fil-fatt hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Wara li kellna lil Julie, Julie verament bidlet ukoll u reġgħet bidlet minn dak iż-żmien law Julie jekk intom rajtu anke reċentament anke meta ġiet fuq il-programm kienet verament differenti. Diġà tidher id-differenza. Ħafna ħafna. Wara lil Julie kellna wkoll imbagħad lil Katja. Katja li tilfet iktar minn 15 kilos fil-fatt biss 8 ġimgħat, jiġifieri hija xi ħaġa verament sabiħa u rajniha wkoll titbiddel ukoll u baqgħet titbiddel. Wara lil Katja ġibna wkoll imbagħad lil Norma. Norma, sewwa, li wkoll il-ħajja tagħha nistgħu ngħidu tkellmitna kif hija ir-raġel tagħha li wkoll tbiddel jiena lija mar lura 20 sena lura fi żmien għax verament kif kont niftakru jien qabel ma ntaqa' ma' Norma. U wara li kellha Norma il-ġimgħa li għaddiet kellna persuna wkoll simpatika ħafna li kien jisima Marija, tajjeb, Marija wkoll bidlet il-ħajja tagħha. Il-ġimgħa l-oħra kien. Il-ġimgħa li għaddiet iva u ħafna nissoqsewni fuqha, hemm ħaddu pjaċir wkoll jarawha għax fil-fatt hija ners ukoll. Allura dak li kumet era xaħat li anki qiegħed dik l-esperjenza. Dinja Tanja li sena l-ewwel. Diħa naraw qabel ma rajnija tajjeb ħafna ta' qed naraw Tanja kif kienet biss ftit tal-ġimgħa ilu sewwa għax fil-fatt. Tanja, minn hawnhekk, jekk inneħħu dak ir-ritratt, tajjeb ħanaddu mal-ewwel fuq Dolton. U għajdin naqrenti Dolton. Tanja x'tilfet? Mela, Tanja tilfet 15 il-kilo ta' xi ħanf 15 il-ġimgħa. 15 il-kilo, 15 il-ġimgħa jiġifieri su kilo fil-ġimgħa ta' xi ħanf importanti ngħidu hekk. Rajt jiġifieri Tanja nista' ngħidilkom lek kambjament kbir mhux biss fid-dehra għax id-dehra hija importanti. Imma l-iktar ħaġa importanti naħseb jiena kif inti tħossok. U hawnhekk mill-ewwel nixtieq ngħaddi lil Tanja u ngħidlek Tanja, l-ewwel ħaġa proset. Aħna verament inħossu proud tiegħek. U bħalma dejjem infakkar qabel ma nitlu għal din id-diskussjoni naqra żgħira ma' Tanja l-offerta tagħna tal-ġurnata. Sewwa, jekk inti minn fejn inti issa m'hemmx għax inti minn naħabbis ta' Malta, Malta għawdex, aħna qegħdin kullimkien. Qed nagħmlu lek din l-offerta. Jekk tixtieq tagħmel dak l-ewwel pass biex biddel ħajtek, aħna n-offerta verament sabiħa. Qed nofru din it-tok. Din it-tok għandha valur ta' 40 euro. Biss jekk inti taqbad dak it-telefon u ċemplina bħalissa hija kompletament b'xejn. It-telefon numbers tagħna huma qed tarawhom fuq l-iscreen l-iktar wieħed li jħobb kulħadd huwa 2-1-678-456. Qabdu dak it-telefon u ċemplu. Qabel ma nkomplu u komplu ma tagħna għandna offerta oħra llum. Ħafna min-nies bħalissa din jaħsbu forsi li ħajżewġu min se jżewġ issa ngħaddiħla. Tajjeb, għax dak li jkun qed jibda jipprepara, preparamenti ta' tiġ, nafu xi ġifieri ilha niftakarni meta żewġ 27 sena. Li jkun l-isken u nisbaħ li jħossu l-aħjar li jista'. U jekk inti arus, jew arusa, arusa, illum ħanu għal rajjes, tajjeb, u jew forsi mill-mama tiegħek qed tismana għax forsi l-arusa qiegħda xogħol bħalissa. Ħana nagħmlu lek din l-offerta. Ejja sma t-tok tagħna. L-offerta dejjem tkun li inti għandek it-tok li hija b'xejn. Meta se tkun qiegħda hemmhekk, jekk inti jogħġbok u tgħid isma' jiena verament nixtieq nagħmel dak il-pass biex inbiddel ħajti, f'dan ix-xahar kull min jiġi ħajkollu ċ-ċans jidħol biċ-ċans li jirbaħ, sewwa mhux li jirbaħ, li qed ngħinuh li billi ħanofru trasformazzjoni kompletament b'xejn, sewwa tul isu 4 jew 5 xhur biex lilek inġiluk tidher kemm fiżikament u anke mentalment u anke għal saħħtek l-aħjar possibbli. Iva, sponsorjaw ħaddieħ. Eżatt, eżatt, biex huma u mbagħad se nofrulhom ukoll il-makeup. U se nofru l-hom ukoll photoshoot biex huma verament iħossuhom is-suċċess tagħhom aħna nirrikonoxxuh. Jiġifieri ħana ġeni repetja forsi dak ikun ma jkunx fehmna sew. Mela ejjew isimgħu it-tok, it-tok l-offerta hija dejjem tajjeb hija tiswa 40 euro jekk intom iċċemplu bħalissa fuq it 2-1-6-7-8-4-5-6 hija b'xejn. Ħankunu qed ngħinu diversi persuni minn diversi setturi tal-ħajja. Imma ħanibdew bla rajjes tajjeb għax bħal da żminijiet dak minn se jżewġ forsi sena ilha jgħid iva. Hemm jiena issa bdejt naħseb.
Uħan għamlu lekek, ej, għattuk, wara, jek inti oġbok, u t-tejt ismajna vera met nishti imbidder ħajti imma, forse għandib zonna għarajnuna. Iba t-najtra, so għek t-bin netra, u għedina għalfej t-ixti li għana natuk din il-format għajnuna, u s-sena zlu persuna li wara mbaħt s-tiġi għawnek maħna. Għadba t-iġi fuq il-program maħna, għanibda naraw li la t-trasformaru, għanibda naraw miex xini għaddeja, biex din il-persuna taqsam u kol mbaħt maħkom il-telespettaturi intom miex xini għaddeja. Tajib, importanti dejjem li tużaw dak il-numri ta' telefon zu ċemplu anke sa' importanti din li għall-offerta hija biss. Għal min iċempel wadan il-program, din hija l-offerta tal-program ta' Corazon. Tajjeb, okay, tajjeb ħafna. Fuq il-mejda t-naraw dawk il-somma, il-butir xinu dak. Le, dak huwa blokok ta' xaħam. Tajjeb, mela, dan huwa 1 kilo of fat, kilo xaħam, propjament kilo sieħ. Tanja, orrajt ħanġibu ħdejk Tanja, Tanja til-fat, 15 il-kilo minn dan. Orrajt, dak li kumet għajt. Ti-realizza Tanja, inti? Xin ta' raktiħ la ġolħoħieċ tibda ta' jtemmin ver. Imma laqas temmin li kollok ta' kollu fuċofik. Tanja, ma ta' konta unek, barra ta' fxet li inti għat lisma, dal konta dal għalzit idni ma' nirbis ilu ġol-gwardaroba 3 snin. Għax kull sena mmur biex nitħol ġofiq u għatwa nitħol, dis-sena tħat. Jiti firix ġara inti ma' zmin għal-fejzit til-pis, Tanja? Jina dejjem ekkont, kont namel ħafna diti dejjem, jisni jow-jow, tila nizla, tila u nizla. Fid-darba qed inħossa li daħla biċċa minn ħajti di, mhix qed nara kifra, anzi qatt ma nkun bil-ġuħ, anzi jisek tittiftakar li tittikol, qabel kont dejjem ikun bil-ġuħ iktar ma nikol iktar irri. Qalbek tibda żid il-wejtu. Illum il-ġurnata nħossni Ejse najtara, madon, faddew sater u nofs, per eżempju, wasal biex nikol, tifem? Jisek titfokkar li l-ek n-nifsek titikol. Vera tħossok, la, fimni, vera tħossa. Faċli. Faċli, mux dik il-ħagġa li batejt il-ġuħ minn ċaħda minnek, jien kważi nħossni nikol iktar minn l-kot nikol. Interessanti, di għax ħafna drabi meta nagħmlu xi dieta stellina u inti tafsew. Li jirna xinna noqsu l-ewwel pereżempju 5 kilos u mbagħad biex inneħu l-bqija naraw il-martirju. Fil-każ ta' Tanja baqgħet nieżla. Tispjega nara għal fejn dolti. Kull ġisem huwa differenti. Meta inti qed tipprova titlef ix-xaħam, mhux kwaħad l-istess. Hemm min jitlef jibda jitlef ħafna mill-ewwel u mbagħad jislowja il-progress. Emmin jibda vera bil-mod u mbagħad jibda jiżdied il-progress. Dak huwa kollu mill-metabolizmu tal-ġisem. Mhux kulħadd l-istess, emmin kollu metabolizmu vera qiegħed slow. Allura sakemm inti qed jidra kif qed tiekol, anke ftit forsi naqra eżerċizzju. Hemmhekk qed idarri ġismu jerġa' jistartja dawk il-magni bil-mod il-mod biex jolli jerġa' l-metabolizmu. Emmin ikollu il-metabolizmu diġa qiegħed daqsxejn oli, allura bil-fors ħajjgħinu biex jibda jitlef dak ix-xaħam iktar kmieni minn ħadd ieħor. Nixtieq neġgħel nuri dak ir-ritratta Tanja. Dak ir-ritratta Tanja huwa impressjonanti ħafna. Dak kull milu huwa 15 il-ġimgħa ilu. Ġifieri Tanja, dak iż-żmien la. La, biżu fil-bidu, kien naqra Ġunju Lulu. Ġunju, iżgħu l-aħħar ta' Ġunju. Vejt tara d-differenza, ġifieri jekk xi ħadd li qed jgħid isma' jiena ma nistax, għamel il-kuraġġ. Qed tara l-Tanja kif deret, qabel dik mhux Tanja llum ta, għax Tanja llum qed hawnhekk magħna. Jif jekk issa neġu neħu dak it-tratt mal-art ta' Tanja, ħa naraw Tanja kif inhi. Tanja li tilfet 15 il-kilo 15 il-ġimgħa. Jekk inti qiegħda d-dar, jew inti qiegħed dar, u minn fejn inti? Aħna t-toks tagħna nagħmluhom daw it-toks aħna qegħdin noffru bil-konsultazzjoni. Bil-kirkara qegħdin nagħmluhom raħal ġdid, qegħdin nagħmluhom mar sa skala ġewwa l-Inspire. U l-bieħ konna għedin għawdex u koll. Għadna pjeċir ħafna t-lajna ufsanar sħiħ, kena il-tok, sista għanġibu l-kom il-features u koll, minn għawdex, għedġvi l-għawċini, sista stennu l-għalġi għatakom u koll. Kena il-tok, kena motivation il-tok, kena l-exercise, għadni l-om il-ritratti, għadni l-om il-interviews, kena verament risponsa bieħ, u ġviri inti minn fejn inti, għahna għanil u kullimkien, tajjeb, ħatt iktar mandu skuza għax jgħid jina u għaxek u għaxek u għaxek. U jekk ikun hemm verament bżonn, kullimkien imorru, tajjeb. Tanja, issa li ġej il-mili qed tibża mill-festi u mill-klit. Għax xorta, aħna morru niklu, nikolla għadda t-tatalija. U xekultant tajtuħu xaħġa zaħira, ma mux li t-tħanżer fija, t-fem. U bat jena għandi dik ġorazi li jekkil xaħġa mpatti għalija bl-exercise. Importanti dik. Jena l-exercise parti minn ħajja sare, għabel ma konċu la t-tikka. Dik importanti, tani għamlek għanajdumlom. Imma dan l-exercise inti ta' meta meċi xsizzijat kull-jum? Le, jena għaxirritina namel sija, meċi u 20 minuta exercise kull-jum. Imma il-mixi nistanna qasa jekk irrid, tista' li daqgħet li daħs. Imma jiena d-drajta sejja mixja u nagħmilha kull jum.
Ġifieri saret parti issa mill-istil ta' ħajja tiegħek. Il-ġisem mhu stess qajmek biex tmur għalija, tifhemni. Jien qabel kont ngħid m'għandix ċans, m'għandix hekk. Jekk trid issibu kulħadd isibu ċans. U ta' min ngħidu wkoll li dak li jkun xi kultant forsi jkollu anki mumenti ta' debolezza x'inhi għall-kelma. Ġifieri li mhux kulħadd inti tista' tkun dejjem dak il-perfezzjoni. Aħna ma nitkellmux fuq il-perfezzjoni. Ġifieri jiġri kollok ġranet kollok xabti. Ovvjament, bil-perfezzjoni mija f'idej ħadd. Aħna li rridu hija l-konsistenza li inti jekk ġara xi ħaġa għadha se terġa' tqum ma ġara xejn assolutament li nitkellmu aħna hija edukazzjoni. U fil-fatt għalhekk nistidnu biex iġi għal dik it-tok għaliex. Għax fit-tok għandna t-tok tagħna hija verament edukattiva. It-tok tagħna hija preparata minn nutritionist tagħna fil-fatt u hija nitkellem jiena. Nitkellem jiena x'ovvjament jiena biex nitkellem il-qala. Hekk jgħidu għalmelu. Eżatt u nuhu pjaċiri, nagħmel pjaċiri ta' ma' kulħadd u nuhu pjaċiri nkellimhom. U fil-fatt f'din it-tok li aħna qegħdin nħeġġu biex inti tiġi wkoll, ħan ispjegawlek isma' ċerti affarijiet li minn għalik li qed tagħmilhom tajbin, ċerti affarijiet li inti minn għalik għax ma tikol xejn inti se tira. Assolutament mhuwiex il-każ. U nipruvaw nagħtuk naqra hints u tips jiġifieri t-tok verament education, ġifieri jekk inti taqbad dak it-telefon u ċempel bħalissa verament żgur li mhux se jiddispjaċi. Ħalli ġa nfakkarkom jekk inti se tiġi u inti arusa tajjeb, jekk hawn xi ħadd anke minn tal-familja tiegħek forsi qed jismana u forsi jixtieq jitbek għal din it-tok li aħna qegħdin nitkellmu, ejja t-tok. Wara jekk inti tixtieq li aħna nisponsorjawk billi ngħinuk jiġifieri biex inti tbiddel ħajtek, ħana tu ċans il waħda minn dawk il-persuni li qed tiġi ma tgħinilx dax-xahar u li se tiżewweġ is-seta' dieħla ħana tuha għajnuna għal ħames xhur sħaħ tajjeb biex naraw it-trasformazzjoni tagħha bl-ħsar żgur. Tkun xejn. Ovvjament, kompletament. Offerta din. Offerta, le, eżatt, biex ngħinuk. Tajjeb. Tajjeb ngħidu Selja, għax ħafna qegħdin forsi qegħdin id-dar bħalissa u qed jgħidu imma issa nċempel issa ġej il-miliet. Ġejt minn ta' festi, issa la issa mbagħad inċempel fjannar. Le, isma' nidi anzi wis iktar inti bħalissa trid titgħallem x'għandek tagħmel. Mela kien ti deġa tibda tipprepara minn issa l-ewwel ħaġa għandek ċans li fil-bisi ta' xitwa li forsi li kellek is-sena li għaddiet jien meta mmur nipprovom għall-ewwel qatt tielet darba f'ħajti tielet sena mmur nipprovom kaxxa. Tajjeb qabel kont indu minn ġebbet naqminni minn hawn minn hawn kull imkien. Għandek ċans li għalmew dik il-libsa li forsi xtrajt is-sena li għaddiet ħatiġik u ħatiġik tajba. Tajjeb u meta se tmur itti ħanalmuk x'għandek tagħmel. Allora inti ovvjament jekk ġej il-Krismis se tieħu pjaċir tiekol. Aħna għandna il-Krismis jiġi darba fis-sena. ċertu okkażjoni se tmur tieħu pjaċir vinti minn se tiċċaħħad. Assolutament, anzi ħatkun preparat u se tħossok ħafna jaq. Aħna għandna filmat wasalna biex nruh. Mela li nistgħu nuru l-filmat ukoll, ma nafx jekk nistgħu x'nitfgħu, ir-reġija tagħna jridu jgħidulna. Nistgħu naraw il-filmat? Okej, narawh. Nixtiequ li Malta għawdex tibda tiċċaqla. U ħadna biex nagħtu l-eżempju, dejna niċċaqlqu aħna wkoll. U llum iltqajna qegħdin hawnhekk kollha u kif qed taraw hawn ħafna nies li ġojnjawna li qegħdin parti magħna u qegħdin jiċċaqlqu magħna. Ejjew nċaqlqu Malta għawdex kollha. Mie għandi l-Lejdin u Massimiliana li huma simpatiċi ħafna nista' ngħidilkom tajjeb kif qed tħossulkom illum. Aħjum minn qabel żgur. Tħossu aktar ħafifu. Sak ma jiġdi dadi. Stejl kif tieħol u timxi ma' ħajta kuljum mhux. Bil-kemm għalhejt li qed nieħol iktar qabel. Minn għalhejt qed nagħmel tajba nieħol xejn, bad nieħol ikla ħafna xija. U qed nħossni iktar okkupat u iktar mhux komdu. Issa drajt u tliet sigħat. U portion zaħir, zaħir normali. U timxi. U miexi. Sirtin sajar iktar healthy. U qed inqasmu, mhux nikol f'nofsinhar ħafna u flaxija ħafna, nqasmu mal-ġurnata kollha. U hekk deżgħaj se tagħmlu xi ftit? Illum rajnikom tiċċaqlqu fil-fatt. Ebba ma qed nagħmel xejn issa bdejt nagħmel ġirja sejja nagħmla kważi kuljum. Prosit. U nagħmel naqa training id-dar, imma tajjeb issa ħjar. U missemi, ħa saqsir ilek issa, inti qed li l-raġel tiegħek ġennek biex inti ġejt għal dik it-tok li aħna tagħt nitkellmu fuqha. Fil-fatt iddispjaċik li inti ġejt? Le, għaxxej, għaxxej. Anzi, sirt naf iktar kif għandi nieħol u x'għandi nieħol. Dik l-importanti x'għandi nieħol. U fil-fatt jekk hemm xi ħadd qed jisma' u qed jgħid le jiena naqta' qalbi biex forsi nċempex tgħidu. Le, m'għandux għal fejn jaqta' qalbu. Għax jien ħanitek mara tad-dar ukoll għandi familja. U hekk tallimt u għandi nar mit-tfal tiegħi kif għandhom jieklu. Yeah.
ħajni, x'kifet ħossok illum? L-lum ma tinħossni nadif iktar minn qabel, minn ġewwa, tinħossni vera fit. On the whole, tallimt kif issir edukat x'tiekol, x'mandek x'tiekol, saret parti minn rutina ta' ħajti, l-lum ħossni bomba vera hekk. Fadalli x'nagħmel ma ħossni tajjeb. X'tgħid il dak li jkun li forsi qed jitħajjar jew forsi qed jaħsibha biex jaqbad dak it-telefon u ċempel biex jagħmel l-ewwel pass biex ibiddil ħajtu. Dik it-telefonata. Ma nthomx għal xiex jistħu di at the end of the day jiena ma nħoss li hija dieta, jiena nħoss li hija xi ħaġa li ħatagħmellek ġid. Stonqos jew ma tonqos at the end of the day inti ħatħossok vera tajjeb. Illum għaw bis-saħħa tiegħek għaw awareness kbira fuq dawn l-affarijiet, speċi why not pick up the phone for and change your lifestyle, the way you eat. Gotta love the life that we live in. U fil-fatt għandna x'qegħdin nagħmlu, inti tagħmel xi ħaġa speċjali? Lela, laqgħa xej, I just stick to a plan, nikol li kell tajjeb imma li qed jagħmel li ġid, u mmur il-ġim kuljum. Rutina. Xi ħaġa li inti forsi ma kontx tagħmel qabel u tħadd fis-sistema. Le, issir looking forward biex tagħmilha. Sax timmi sa ġurnata mela ma tmurx il-ġim, ma tħossok tajjeb. Tifhem, il-plan minnu nifsu huwa motivanti ħafna, tifhem, u anke t-tim ikollu ċemplu lek il-pinsejjer u hekk l-instructors u hekk le. Taħseb li hija xi ħaġa li manki it-tfal li jistgħu forsi jiklu aħjar jingħalmuhom iktar tal-edukazzjoni. Jimqa lissa daqs nis-supervisor fuq lek għaliex dak mhux tajjeb tittixrof iktar ilma tittamel hekk, imma it's nice and it's healthy. Pick up the phone ċemplu stellina ħatbidlu ħajtkom żgur from head to toe minn ġewwa u xi ħaġa li ħassibuha iktar kemm nikbru iktar ngħidu bżonn dawn l-affarijiet. Feeling my way through the dark. Alla voli għanna xitwata, jina ġorta dak il-post nħobbu ħafna, sewa l-iktar post sabiħ għalija fid-dinja, kemm għandna Malta sabiħa, meta naraw dawn l-affarijiet, vera nħu pjaċirina. U f'dik il-bajja ħafna nies insomma setgħu jagħmlu l-eżerzizzju intu wkoll. Għandna fakkarkom dik għamilna event ta' fejstilna law ċinu l-Maltin, mirri tiġi ġojnjana u għamilni għal kulħadd kienet b'xejn jiġifieri biex kemm jista' jkun għandu naqra awareness li kulħadd. Ħaleġa fakkarkom, jekk inti Malti, awċi, awċija, minn fejn inti, tajjeb, għandna tagħmel lek din l-offerta, din l-offerta verament tajba, kull ma trid tagħmel ma dak it-telefon u ċemplinna. 2-1-6-7-8-4-5-6. Qed tafru. Jekk l-offerta tat-tfal ukoll. Stenna naqra ġejjin għax għandna ħafna. Sorry. Alright, alright. Mela l-offerta li kontet nagħmlu kienet di. Jekk qalet inoffru din it-tok kompletament b'xejn, għandha valur ta' 40 euro. Biss jekk inti se ċempel li sejja b'xejn. Issa, kif qalet Corazon ġustament, illum għandna l-offerta tat-tfal ukoll. Mela, għandna tgħidu lek hekk jekk inti ġenitur għandek it-tfal. Ejja isma' din it-tok. Din it-toki education u tapplika wkoll għall-familja kollha. Biss oċi ġib it-tfal miegħek għal dak il-ħin ma jħidux pjaċir it-tfal, it-tfal jiddejqu, t-tfal jilagħbu jridu. U fil-fatt se nagħmlu event għat-tapposta tfal. Għax aħna għandna din l-equipment li hija Futrex li hija tajba biex attwalment timmeġirja il-body fat fit-tfal biss. Sowa l-unika Malta magna li hawn hija din li għandna aħna u fil-fatt dalwaqt nagħmlu video qasir fejn dak li jkun jista' jara. Wara f'Diċembru se nagħmlu event fejn għandna ġurnata fejn se nofru free body fat testing li t-tfal kollha illi l-ġenituri tagħhom ikunu ġew il din it-tok li għandna din ngħidu. Sew hemmhekk qed naraw il-magna tal-Futrex li qed issemmi u naf li għandna fil-mat qasir jekk nistgħu nitfgħu biex nispjegaw il-benefit. Ma jimpurtax dom bra, jekk ma il-. Però din hija tista' tittestja tfal fiha. Għax dan mhux għalkemm hawn magni oħrajn Futrex li jeżistu ġewwa Malta, għandna minnhom aħna wkoll jiġifieri. Imma l-unika waħda li tista' tittestja tfal hija dik li għandna kif orejna issa. Hemm ħajkonna events meta ħanamlu din il-ġurnata x'hekk se jiġu tfal, ħanamluhom ukoll eżerċizzi, ħanamluhom face painting, irid se nagħmlu ġurnata fejn it-tfal se jiġu jieħdu pjaċir, imma fl-istess ħin jekk il-ġenituri jkunu jagħmluhom dan il-free body fat test, inti trid tiġi għandek il-consultation. Dik kienha l-offerta ta' tfal. Nisradi l-offerta oħra. L-offerta ta' liken. Tajjeb, mela, aħna irriduk tgħix healthy. U biex ngħinuk ukoll dejna nagħmlu dawn dan l-ikel, mhux aħna nagħmlu ta' ġifieri jiġi produċċut għalina. Issa, l-offerta qiegħda jekk inti ċempel normali, dawk it-tmin hemmhekk hemm tminja suppost. Tmien ikliet. Għandek dinner. Ikliet bilanċjat tajjeb ngħidu dak mhux fast food. Le assolutament ikunu fresh frozen, ġifieri frozen ikunu, u għandhom valur ta' 41 euro. Jekk inti ċempilna bħalissa, mhux iċempel proprjament tibgħat SMS bil-kelma food. SMS bil-kelma food fuq dak il-number li inti qed tarissa. Sewwa, aħna se nġibuhom lok id-dar u l-valur tagħhom huwa 25 euro. Iġi għandek 8 kliet għal 25 iva 25 euro u għandek id-delivery b'xejn.
Pratikament għanna għalġima uftit. Eżatt, ġivini offerta verament tajba u kolli xtaqna namluwa għalli dak li kun kem għanna kem jisakun għet namlu affarijiet biex nejnul dak li kun biex jiex ħajja ħafna. Għalmin jgħid ma nafx kif insajjer, għalmin jgħid jina mandiġ ħin, għalmin jgħid jina mpenjata użb biex nikol ħelti, tanu ma soluzzjoni illi hija tajba u kolla l-but, insomma. U għalli ġena bdew nekkal Tanja. Tanja illi kienet il-protagonista u jina bunur kbir li meta nara il-nisbħal tanja jiġu għawnek, jirat nara ħafna nis miet ta' Maltin u għawġin jidbidlu, imajna li jakkul suċess taħħob u għasuċess tijaj minn qalbi fissens li għaxina, nejxi trasformazzjoni taħħom maħħom, vera tanja, minn dazek. Inti jekkat laħsej dan il-bond ma' Stellina u kol tanja. U kif eżat jinqalla xaħġa, per eżempju, Stellina ġralek, mill-ewwel is-sejba għajnuna lek. Lila u it-tim kollu. Lila u it-tim kollu. Għandur t-lemmek ġiviri, telefon tijaw li kollu ċempel u koll. Ta' xajlin, nista' lejlek ma' jgħafx minuta, ta' xajlin u koll ġiviri. Għanna it-tim tana u għakollu jgħet emmek għad-disponibil ta' dak li kull. Għanna ġan fakkar, Tanja x-tilfet imma ta'. Tanja t-tilfet, 15 il-kilo ta' xaħam, fi 15 il-ġimabiz. Tanja t-tilfet, tlita minn dan, all right? Tlita minn dan, Tanja. Anki telfa, dak huwa 5 kilos. 5 kilos ta' xaħam. Tanja tilfet 15 kilo. Bħala miet ta' Maltin u għawġib. U jekk inti tixtieq tkun bħalhom u tagħmel l-ewwel pass għax l-ewwel pass Tanja. Inti x'ġelek fil-fatt? Kif iddeċidejt ditni kontrajt nafqa? Kont ġejt għat-tok. Sewwa? Kienet interessati, kienet għadha fil-bidu net tit-tok. U kienet interessatni smajt affarijiet li jisek kontaddi minnhom u ma kontx tirrealizzhom Li joddu għalik. Li għedin joddu għalik u xqed tagħmel ħażin u xqed tagħmel tajjeb. Għax minn għalina aħna x'ma konniex niklu konna nkunu tajjeb, minn għal exercise konna ddejjin. Ġifieri fit-tok eħe, is-tok tgħinek ħafna. U hekk li tibqa' ssegwihom it-toks, xorta jibqa' jgħinu. Ħan fakkar ħaġa oħra ta' għax Tanja mhux Tanja biss tbidlet, it-tifel tagħha Chris. What? Chris tela 14 kilos. Kemm għandu żmien it-tifel? 27. Piuttosto ġifieri żgħir, żgħażu, tajt kemm importanti li anke żgħażagħ jitilfu l-piżżejjed li għandhom biex jistgħu għawdu. Huwa ħaġa sabiħna sepina tagħna li qegħdin tagħmluha flimkien. Eżatt, eżatt, nagħmel li kelb tipo avarja di qiegħda personali, tifhem? Imma xorta insajjar pereżempju għalija u għalih, tifhem ġifieri qiegħda tajt. Qed tgħinu l-xulxin ta'. Qegħdin ngħinu l-xulxin eħe, hekk jekk kun għan iċċittjaw xi daqra hu jew jien jew hu. Ara dejjem is-support għandu jkun fil-fatt għal kulħadd. Tajjeb, jiena nħeġġeġ dejjem it-telespettaturi tagħna biex iċemplu għax din tista' tkun bidla tajba għalik. Jiġifieri tistgħu tużaw dawk in-numri u taraw kif verament dawn l-affarijiet tistgħu jgħoddu għall-istil ta' ħajja tiegħek ukoll. Tista' tapplikhom int fil-ħajja tiegħek. Grazzi ħafna Stellina, grazzi ħafna Tanja, grazzi ħafna Dolton u grazzi ħafna Stellina's Lifestyle Changes. Tixtieq tibda l-istil ta' ħajtek għall-aħjar? It-tim ta' Stellina's Lifestyle Changes daw l-aħħar xhur għenu l-innijiet ta' Maltin u Għawġin jagħmlu eżattament. Jekk tittieħu intu kol dan l-ewwel pass, ċemplu nisa.